L-investigazzjonijiet dwar il-frodi allegatament imwettqa minn Temi Caruana żagħżugħa ta' 25 sena minn San Pawl il-Baħar bdiet meta priġunier tal-ewwel tarif lill-Pulizija dwarha. Fis-seduta tal-ħamis l-Ispettur Claire Vella Borg stazzjonata fl-FCID ta' aktar dettalji dwar kif waslu għal Caruana. Din it-tfajla tinsab akkużata li allegatament ifrodat aktar minn 200 persuna milli kienet tagħmilha li kienet rappreżentanta tal-Bank of Valletta. L-ammont totali ta' flus involuti s'issa laħaq madwar €1,000,000 u dan l-ammont jista' jikber. Il-mara kienet tigwidhom biex jidħlu f'link li kien simili ħafna għal dak tal-BOV u jdaħlu l-username u l-firem, fil-waqt li t-telefonata kienet tintem wara li kienet assiguratom li tranzazzjoni kienet waqfet. L-ispettur spjegat l-investigazzjoni kienet intensiva u komplet billi l-pulizija ikkuntatjaw il-bank sabiex jiksbu IP addresses. Xedet ukoll rappreżentanta tal-BOV li ppreżentat dokumenti relatati mal-vittmi u enfasizzat li l-bank qatt ma jibgħat links permezz ta' messaġġi. Temi Caruana ġiet arrestata fit-2 ta' Frar u nżammet taħt arrest preventiv. Il-każ qed ikompli quddiem il-Maġistrat Lara Lanfranco. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Claire Vella Borg flimkien mal-avukati Marika Ċantar u Mauro Abela f'isem l-Avukat Ġenerali, filwaqt li għall-akkużata der l-Avukat Roberto Spiteri. Għal Bank of Valletta der l-Avukat Stefano Filletti.